Jekk immorru fil-passat nagħmlu vjaġġ fl-istorja naraw illi pereżempju fit-tieni gwerra dinjija l-irġiel gej kienu ntbagħtu fil-kampijiet tal-konċentrament. U kienet tingħatalhom stilla roża biex ipoġġu fuq il-piġama tagħhom. U tant kien krudili trattamenti tal-irġiel gej illi meta kien imut ludi dawn l-irġiel gej kienu jisirqulu l-istilla li kienu kollu għaw biex jagħtu it-trianglu tagħhom. Għax kien ikun hemm esperimenti krudili immens. Spiċċat il-gwerra, ma mhux għal kulħadd, għax dawn l-irġiel gej spiċċaw ikomplu jiskontaw pieni f'ħabsijiet f'pajjiżhom. U nixtieq nikkonċentra l-gwerra f'eżempju wieħed biss, il-professur matematiku u ġenju Alan Turing illi hemm min iqisu bħala missier il-kompjuter u missier l-intelligenza artifiċjali. Dan irnexxielu jikser il-kodiċi tal-enigma illi tat kontribut enormi għar-rebħa tat-tieni gwerra dinjija. Imma dan spiċċa jikkommetta suwiċidju għax kien gej. Nimxu fil-ħin imorru Stonewall, New York, l-Amerika. Hemmhekk il-pulizija kienu jirrejdjaw il-bars ta' nies gej. Imma fin-1969 bdew in-nies gej il-komunità irnexxielhom jibdew jorganizzaw irwieħhom. U hemmhekk bdiet il-Christopher Street Day pereżempju u protesti fejn bdejna niġġieldu għad-drittijiet tagħna. L-affarijiet bdew morru għall-aħjar. Sakemm fi snin 80 tfittxat marda stramba ħafna. Marda li bdiet taffettwa l-irġiel żgħar gej. Kien hemm min iqisha bħala kastik minn Alla biex dan ipatti għal ċertu mġiba. Kien hemm min jara bħala marda konvenjenti li tnaddaflek is-soċjetà. U din il-marda alla volja ħadet miljuni kbar ta' vittmi għal mitna storja waħda illi l-AIDS ma tiddiskriminax. L-omosessualità llum hija legali fiktar minn 70 pajjiż fid-dinja. U ftit minnhom anke għandhom il-pina kapitali, pereżempju l-Iran, irġiel gej jispiċċaw malqin fil-pjazzett tal-irħula tagħhom. Dawn l-affarijiet ma jsirux Malta. Imma ma jfissirx li Malta kollox partu sar. Biss sentejn ilu fl-2010 kwart tas-suwiċidi f'Malta kienu magħmula minn 5% tal-popolazzjoni, il-komunità gej. Problema illi ma nistgħux nibqgħu naħarbu minnha. M'hemmx biss suwiċidi. Żgur kif isir f'pajjiżi oħrajn ikollok problemi kbar ta' diskriminazzjoni kullimkien fis-setturi kollha tas-soċjetà. U din hija xi ħaġa perikoluża immens, xi ħaġa li tattakkalek id-dinjità tiegħek stess. Illi inti tibda temmen illi inti inqas minn ħadd ieħor. Hemm mod wieħed biss biex nwaqfu dan iċ-ċirku vizzjuż. Aħna mwet nattakkaw l-ebda familja. Mwet nirridikolaw l-ebda istituzzjoni. Ma rridu neddu l-ebda reliġjon. Irridu biss illi niġu rispettati bl-istess mod bħal oħrajn. Għalhekk qed nitolbu ħaġa waħda biss. Qed ngħidu iva għal żwieġ ċivili għal koppji tal-istess sess. Brothers and sisters, you must come out! Come out to your parents! Come out to your friends if indeed they are your friends! Come out to your neighbors! Come out to your fellow workers! Once and for all, let's break down the myths and destroy the lies and distortion!